L-Istrateġija Nazzjonali tal-Litterizmu hija mmirata għal kulħadd. Din l-istrateġija li taħseb għal 5 snin li ġejjin tindirizza l-ewwel snin, is-snin tal-primarja, tas-sekondarja, iż-żgħażagħ, l-adulti, it-tfal b'diffikultajiet u saħansitra ċittadini ta' pajjiżi terzi. Għal kull settur issir analiżi ta' x'inhi s-sitwazzjoni llum u magħha jintrabtu qatt ta' proposti. L-adulti f'ħafna pajjiżi Ewropej inkluż Malta għandhom ftit wisq kwalifiki. Dawn jispiċċaw ma jkomplux jitalmu wara l-edukazzjoni obbligatorja u tfal tagħhom jispiċċaw jiltaqgħu ma' diffikultajiet marbuta mal-litterizmu huma wkoll. Għalhekk din il-politika għandha lan li ttejjeb l-esperjenza ta' tagħlim tal-adulti. Fost il-proposti hemm dik li tiżdied ir-riċerka empirika fuq il-litterizmu tal-adulti f'Malta, b'mod partikolari d-differenza bejn in-nisa u l-irġiel. Jingħad li għandhom jiżdiedu wkoll il-programmi tal-litterizmu għall-familja. Il-Kunsilli Lokali għandu jkollhom is-saħħa li jużaw fondi minn tagħhom biex jinvestu fil-litterizmu tal-adulti. Proposta oħra ili jintalbu fondi lokali u Ewropej biex ikunu żviluppati għodot u riżorsi ta' tagħlim għall-litterizmu. Programmi tal-litterizmu għandhom ikunu offruti li residenti tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin bilan li dawn jerġgħu jintegraw ruħhom fis-soċjetà. Saħansitra jingħad li dawn il-programmi għandhom jintrabtu mas-sistema tal-parole. Il-unions tal-ħaddiema u min ħaddem għandhom jinkludu t-taħriġ fil-litterizmu u l-ħiliet bażiċi fil-ftehimiet kollettivi. Dawk li ħadmu ikunu offruti inċentivi għal korsijiet bażiċi fil-litterizmu. Jingħad ukoll li t-tagħlim tal-litterizmu għandu jkun inkluż fl-iskemi tal-apprentistat tal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. Dawn huma wħud mill-14 proposta maħsuba biex indirizzaw il-problema tal-litterizmu fost l-adulti. Proposti li għandhom lan li ħallu effett dirett kemm fuq il-ġenerazzjoni adulta iżda wkoll fuq ulieda.